Id-dritt li kull ħaddim ikun ħieles minn fastidju u vjolenza fuq il-post tax-xogħol u l-għanewlini ta' abbozz ta' liġi ġdid li beda jiġi diskuss fil-Parlament. Dan se jara li jissaħħu iżjed id-drittijiet tal-ħaddiema waqt li jiġi assigurat li l-ambjent tax-xogħol ikun sigur fejn jiġu evitati forom varji ta' vjolenza u fastidju. Dak li qed jiġi propost jara wkoll pieni ħorox fosthom pieni ta' ħabs ta' bejn 6 xhur u sentejn, multa bejn 5,000 euro u 10,000 euro jew it-tnejn flimkien. Waqt li jindirizza l-Parlament is-Segretarju Parlamentari għad Dialogu Soċjali Jendi Ellul qal li permezz ta' din il-liġi ġdida postijiet tax-xogħol isiru aktar siguri minn kull tip ta' fastidju, inkluż dawk tal-ġeneru. Dan juri l-impenn tal-Gvern biex inkomplu nsaħħu u nipproteġu id-drittijiet tal-ħaddiema tagħna, nkomplu nibnu ambjent tax-xogħol f'pajjiżna li jkun sigur, dinjetus u wieħed li jkompli joffri protezzjoni. Ellul spjega wkoll li din il-miżura hi parti mill-manifest elettorali Malta flimkien u tirrifletti l-viżjoni tal-Gvern li jkompli tejjeb l-istandards tax-xogħol lokali. Is-Segretarju Parlamentari semma kif dawn l-aħħar snin ġew introdotti diversi miżuri oħrajn li saħħew id-drittijiet tal-ħaddiema, bħat tipi ta' lif li jgħinu biex il-ħaddiema jkunu jistgħu jibbilanċjaw aħjar ir-responsabbiltajiet tax-xogħol u dawk tal-familja.